ngħid l-imħabba x'inhi xorta ma nitkellimx b'din il-lingwa waħdi f'kamra mimlija nies sirt qrib tal-istranġir xorti jekk nagħmel din il-bidla fejn il-ġurnata taf jekk stabiex taf tarġ il-qamar taf sar xirmiet id-daw bdejt nara sibt li kint miemu sibt l-armonija jekk forsi l-ġimma tara il-bot tara ħadwila mixja fl-isfond tal-qalbi tħabbat kif tisma' ħossek tikber il-mistija għajdi minn fejn nibda fejn u tmiem u fejn nispiċċa ma dal-vizzju nitla ma nistax nifs ma nieħux induru d-dawra labt il-logħba u tift ir-rebħa ma dal-vizzju nitla ma nistax nifs ma nieħux Niftar fl-orizzont x'hemm ġdida hemm fil-bogħod wasla stupenda f'destinazzjoni ta' xmajjar fl-ibħra ta' skiet jien l-ilma u inti r-riħ bħasħab nintilfu tnejn fil-għoli għajdi minn fejn nibda fejn u tmiem u fejn nispiċċa ma dal-vizzju nitla ma nistax nifs ma nieħux induru dawra labt il-logħba u trift ir-rebħa ma dal-vizzju nitla ma nistax nifs ma nieħux jekk da tmiem il-bidu ma nafx fejn ħallit bajt ma li qed ma fadal xejn nintilfu tnejn flimkien Noqsob tul ismien għajdli minn fejn nibda fejn u tmiem u fejn nispiċċa ma dal-vizzju nitla ma nistax nifs ma nieħux induru dawra labt il-logħba u trift ir-rebħa ma dal-vizzju nitla ma nistax jien nifs ma nieħux